Il-budget li jmiss se jkun l-aqwa wieħed li pajjiżna qatt kellu. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervent fuq l-istazzjonijiet One il-ħadd filgħodu. Bħalissa faż intensiva tal-preparamenti għal-budget nkunu qed inħabbru d-data tiegħu fil-jiem li ġejjin se jkun l-aqwa budget li qatt kellu pajjiżna. Ġifieri kemm il-kelma tiegħi mal-poplu dan se jkun l-aqwa budget li qatt kellu pajjiżna se nkomplu nsaħħu dik il-faxxa tas-soċjetà tagħna tal-pajjiż tagħna li teħtieġ min iwiżinha, se nkomplu nsaħħu il-middle class, se nkomplu nsaħħu b'mod ġenerali il-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħna. Dr. Abela tenna li fl-eqel tas-sajf il-Gvern għaddej b'ħidma intensiva sabiex ikompli wettaq b'mod sħiħ it-30% tal-miżuri li fadal xi jsiru mill-Manifest Elettorali Malta flimkien sal-aħħar tal-leġislatura. Sostna li l-ħidma tal-Gvern importanti li tibqa' għaddejja b'mod partikolari meta pajjiżna għandu l-aqwa ekonomija fl-Unjoni Ewropea. Hawnhekk irrefera għal miżura tax cut li ddaħlet fil-budget ta' din is-sena li biha kibret l-ekonomija. L-effett tagħha taf x'kien dik il-tax cut tant tat fiduċja fil-poplu tagħna illi tkabbir ekonomiku sussegwenti għal dak it-tax cut kien ta' 0.4%. Sa tgħid li 0.4% hija ċifra massiva. Hija r-rata li biha l-ekonomija Ġermaniża rnexxilha tikber b'mod totali. Aħna kabbarna l-ekonomija tagħna b'0.4% bis-saħħa ta' miżura waħda tal-budget. Biex tifhem kemm dik il-miżura kienet qawwija. Sa dan it-tant dwar l-allegat każ ta' frodi minn fondi pubbliċi fl-Emkast mill-eks kunsilliera u kandidata nazzjonalista Francine Farrugia, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif il-Partit Nazzjonalista inħakem minn silenzju assolut. Verament, ma nistax nifhem jien kif oppożizzjoni li pinġiet lilha nnifisha bħala l-paladin tas-Statna ta' dritt f'dawn l-aħħar snin. U mbagħad ikollok akkużi serjissimi f'dawn l-aħħar jiem fuq persuna li tirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista, eletta fisem il-Partit Nazzjonalista, mhux xi ħadd dan illi l-Partit Nazzjonalista m'għandux nesmija u xi ħadd elett f'ismu. U Alla jbierek silenzju kważi assolut. Dak huwa meta int għandek partit li mhux verament konvint f'dak li qiegħed jgħid aħna nafuha jien ili nafa lill-Partit Nazzjonalista. Jippretka li huwa l-paladin tas-Statna ta' dritt, imma fir-realtà huwa totalment il-kontra ta' dak li jfisser is-Statna ta' dritt. U sewwa